fl-ewwel ta' Ottubru daħlu fis-seħħ l-emendi fil-liġi tal-IVF. Dan wara li f'Ġunju li għadda il-Parlament approva numru ta' emendi fil-qasam tar-riproduzzjoni li se jagħtu opportunità akbar lil koppji b'diffikultajiet fit-tnissil ta' tfal. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Ferns spjega li fis-sajf saru l-preparamenti kollha biex dan il-proċess seta' jidħol fis-seħħ. Dan ifisser li nkun hemm il-possibilità li tim multidisciplinarju jew deċiżjoni jekk jiġu fertilizzati aktar minn żewġ bajdiet sa' ħamsa, allura ħajkun hemm aktar possibilità li n-nisa li għandhom bżonn l-IVF jinqabdu tqal. Ħajkun hemm ukoll possibilità jekk ikun hemm bżonn tal-embryo freezing. Il-Ministru spjega kif dawn l-emendi neħħu d-diskriminazzjoni kontra l-orjentazzjoni sesswali li kellha l-liġi l-antika. Ħajkun hemm ukoll il-neħħija ta' diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali. Il-liġi l-antika kienet tagħmel diskriminazzjoni, issa dik id-diskriminazzjoni spiċċat. Ukoll ħajdħol fis-seħħ il-proċess ta' gamete donation, sperm u ova donation li jfisser li ħajkonna aktar ġenituri u ħajkonna aktar ħajjiet ġodda. Min kemmilu jisir l-IVF b'xejn fl-isptar Mater Dei ma' 600 mara għamlu ċiklu tal-IVF. Iżda minnhom 470 mara ma jnexxilhom xi ħorġu tqal kif kienet il-liġi s'issa. B'reazzjoni għadħul fis-seħħ tal-emendi fil-liġi Gabi Kalleja, attivista fil-qasam ta' drittijiet tal-persuni LGBTIQ, qalet li permezz tal-emendi it-trattament tal-IVF ser ikun aċċessibbli.